Il-ġenituri prospettivi kollha li qegħdin jistennew li jirċievu servizz tal-IVF mill-Isptar Mater Dei se jibdew jirċievu s-servizzi kollha tal-IVF bl-aħlas mill-privat. Dan is-servizz issarraf wara li l-Gvern għamel sħubija mal-privat b'investiments ta' 6 miljun euro. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrijun Simon Attard spjegat li b'kollox minn dan is-servizz se jgawdu 650 benefiċjarju li fost oħrajn jinkludu nisa single u koppji tal-istess sess. Diversi servizzi li se jkunu qed nibbenefikaw minnhom fosthom madwar 50 IVF fix-xahar, 50 embryo transfer, il-Ministru semma wkoll il-PGTM, l-importazzjoni jew aħjar id-distribuzzjoni ta' gameti minn barra u min se jkollu bżonn juża IVF bl-użu wkoll ta' donatur se nkunu qed noffru dan is-servizz. Ġifieri bejn wieħed u ieħor se nkunu qed nagħmlu mal-100 proċedura fix-xahar għal 6 xhur sħaħ. Sar aċċenn partikolari fuq l-età tal-ommijiet prospettivi. Etajiet ivarjaw, ġifieri skont il-proċedura x'aħna qed nitkellmu fuq IVF, qed nitkellmu fuq embryo transfer, qed nitkellmu min għandu bżonn jagħmel IUI, ġifieri li tiġi proċedura qabel l-IVF, ġifieri dan bħalma spjega l-Ministru huwa xi ħaġa holistika. Ġifieri fejn se nkunu qed noffru s-servizzi kollha li joffri l-IVF. Fit-tneddiera din is-sħubija il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela fissa l-investiment bħala l-aqwa opportunità biex iktar koppji jsiru ġenituri. Il-Ministru Abela tenna l-impenn tal-Gvern li jinvesti fil-klinika tal-IVF fl-Isptar Mater Dei biex waqt li tkun immodernizzata ikompli jingħata iktar taħriġ lill-professjonisti tal-IVF.